Narejt il-50, jiġifieri Pentekoste, twildet il-Knisja ta' Ġesu Kristu. Niżel l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli u l-Apostli minn nies beżana, nies magħluqin mhux biss fihom infushom imma magħluqin minħabba li kienu qegħdin iħossu t-theddida tal-Lut u tar-Rumani. Minn dan l-għeluq huma ħarġu fil-beraħ tal-Misraħ ixandu l-aħbar it-tajba bil-kuraġġ kollu. U għalhekk il-festa ta' Pentekoste hija ġrajja li ma niftakru fiha matul is-sena kollha. Importanti dan li tfakkarna fl-evanġelizzazzjoni l-Ispirtu Santu li jiġi fuqna biex inwasslu l-bxara tajba lil kulħadd. Imma l-festa ta' Pentekoste tfakkarna wkoll f'aspett ieħor fil-missjoni tal-Knisja u tal-insara kollha. Is-sejħa li naħdmu u nitolbu għall-għaqda fost l-insara. Nhar Pentekoste, narejt il-50, id-diversi lut tad-diaspora li ma kinux jafu jitkellmu bl-ilsien Aramajk bdew jifhmu lill-Apostli jitkellmu kulħadd bl-ilsien tiegħu. U għalhekk mill-firda li ġġib id-differenza fil-lingwa seħħet il-għaqda. Dak li seħħ f'Babel tant u tant sekla qabel issa ġie megħlub. Mela il-festa ta' Pentekoste hija wkoll għalina sejħa biex niftakru fis-sejħa tagħna l-insara li naħdmu għall-għaqda. Dan huwa id-dialogu ekumeniku. Id-dialogu ekumeniku mhuwiex biss meta iseħħ b'mod uffiċjali, meta it-teoloġija u l-esperti jiddiskutu xi punti ta' firda u naraw ftit fuq ix naqblu. Imma d-dialogu ekumeniku jibda mid-dialogu tal-ħajja meta inti tiltaqa' ma' xi ħadd anke hawn Malta jew Għawdex stess u inti tiskopri li mhuwiex Kattoliku bħalna, imma inti tirrispettah u li huwa Ortodoss u li huwa membru ta' xi Knisja Evanġelika jew ta' xi Knisja oħra li ġiet mir-Riforma, inti tirrispettah u tifhmu. Mod ieħor kif aħna dan id-dialogu ekumeniku jista' jkompli jikber u jisseħħ huwa billi dak li nistgħu nagħmlu flimkien għalkemm mifrudin nagħmluh flimkien. Sfortunatament ma nistgħux niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien għax qatt m'hemmx l-għaqda bejnietna, imma nistgħu almenu nitolbu flimkien. Il-ġimgħa 14 ta' Ġunju se sseħħ ġrajja kbira u sabiħa hawn Malta. Għaliex insara minn knejjes differenti ħajinġabru flimkien biex infaħru l-Alla flimkien. U għal dan m'hemmx Protestant, Anglikan, Luteran, Evanġeliku, Kattoliku, Ortodoss, le m'hemmx, għax flimkien nistgħu nfaħru lill-Alla bil-kant. U għalhekk nhar il-ġimgħa 14 ta' Ġunju fis-6:30 ta' filgħaxija ħafna nsara ħajinġabru flimkien fit-teatru tal-Kullett San Luigi f'Birkirkara. U hemmhekk ħankantaw in-nijiet li għalkemm ġejjin minn background riformat ta' knejjes protestanti, però huma n-nijiet ukoll li hemm traduzzjoni għalihom bil-Malti. Anki it-tjun ta' ħafna minnhom nafuha diġà. U għalhekk flimkien insara minn knejjes differenti ħanollu vuċi waħda biex infaħru lill-Alla flimkien. U dan nistgħu nagħmluh. Nistgħu nagħmluh flimkien għax biex infaħru lill-Alla flimkien nistgħu nelbu kull differenza li ġejja sfortunatament minn sekli twal ilu. Ħanfaħru l-mulej flimkien, ħanfaħru lill-Alla missier tagħna l-koll, ħanfaħru lill-liben li sar bniedem bħana u fdina u qam minn bejn l-imwiet, ħanfaħru l-Ispirtu Santu li jinsab ħaj f'kull nisrani. Dan huwa is-sens u s-sinifikat ta' din il-laqgħa tagħna li ħasseħħ il-ġimgħa 14 ta' Ġunju fis-6:30 fit-Teatru tal-Kullett San Luigi. Ejja u kanta magħna.
ejjew faħħar l-Alla magħna, ejjew ħalli inħallu l-qawwa tal-Ispiritu ta' Alla, l-Ispiritu tal-Missieru tal-Iben taħdem fina biex infaħru l-mulej. Int mistieden ukoll, ejja u ingħaqad magħna u ġib il-ħbieb tiegħek biex flimkien infaħru l-mulej, għax il-mulej hekk jistħoqlu it-tifħir tagħna, bnedmin dgħajfa, imma l-mulej japprezza. Ejjew infaħru l-mulej flimkien, infaħruh bil-għana u bil-kliem ta' talb.